Ġunju kien xahar pjuttost tajjeb għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, madankollu ix-xahar ta' Awwissu mistenni jkun aktar kwiet minħabba l-miżuri restrittivi li daħlu fis-seħħ tul dan ix-xahar. Dan ħabbru il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Alan Borg f'konferenza tal-aħbarijiet li magħtula ta' rendikont tal-moviment tal-passiġġieri tul ewwel 6 xhur ta' din is-sena. F'Ġunju meta rajna l-ftuħ tal-istaġun turistiku rajna tkabbir sostanzjali ġifieri tkompara Mejju fejn kellna bej 70,000 passiġġieri għaddew fl-airport, f'Ġunju kellna approximately 190,000, ġifieri l-tkabbir kien hemm li turi l-opportunità u l-appeal ta' Malta fis-suq turistiku. Studju ikkommissjonat mill-Kummissjoni Ewropea għall-ivvjaġġar wera li kwart tal-passiġġieri li qed jivvjaġġaw jippreferi jmorru f'postijiet tax-xemx u l-baħar. Dan kompla jpoġġi lil Malta fuq il-mappa turistika f'perjodu fejn l-ivvjaġġar fuq xogħol naqas drastikament. Il-kap tat-taqsima li tieħu ħsieb it-traffiku tal-ajruport f'Malta, Elix Cardona, spjega li fl-ewwel 6 xhur għaddew mill-ajruport kważi 404,000 passiġġier, tnaqqis ta' aktar minn 1.5 miljun passiġġier meta tqabbel mal-2019. L-aktar pajjiżi li ġabbu turisti kienu l-Italja, il-Ġermanja, Franza, Polonja u Spanja. L-aktar rotot popolari huma Frankfurt, Ruma, Munich, Catania u Istanbul. Min nhar is-Sibt li ġej se jibdew ukoll il-Cruise and Fly fejn se jibdew jaslu turisti minn Newark fl-Amerika bilan li mal-wasla tagħhom jibqgħu tilajn fuq il-cruise liner għal vjaġġ mal-Mediterran. Minkejja li l-andament fl-ajruport ikkalma, l-ajruport baqa' għaddej bi proġetti ta' investiment fejn kważi tlesta il-proġett ta' parkeġġ ġdid u beda x-xogħol preparatorju għal Apron X, parkeġġ ġdid għall-ajruplani. L-ajruport jinsab għaddej ukoll bil-ħidma preparatorja fuq Sky Parks 2 u numru ta' proġetti iżgħar ta' tisbieħ fil-binja tal-ajruport.